Fi Brussell il-ħamis il-Ministri tal-Ġustizzja fi ħdan il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu biex jiddiskutu l-proposti li oriġinarjament tresqu mit-Task Force tal-Mediterran u mbagħad sabu l-appoġġ tal-Kummissjoni Ewropea. Fi kliem il-Ministru Manuel Mallija li kien preżenti għal din il-laqgħa, Malta m'għadix weħidha u għandha l-appoġġ tal-bqija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Illum rajna pereżempju għall-ewwel darba li pajjiżi nordiċi illi qabel ikunu sikta fuq da suġġett jitkellmu fuq dan il-topic u anka effettivament jagħtu wkoll ċertu support tagħhom. Tal-istess opinjoni huwa Joseph St. John li fl-aħħar xhur irrappreżenta lil pajjiżna fuq din it-task force. Il-fatt li inti għandek il-blokk kollu isma' alla qasanna daw is-sett ta' azzjonijiet li għalmenu fuq daw qegħdin naqblu. Hemmhekk għamilt pass kbir il qudiem. Il-task force twaqfet fuq l-insistenza ta' Malta wara traġedja ta' Lampedusa u maħejjew il-proposti tagħhom li fi kliemu ġew approvati mill-Kummissjoni Ewropea fi żmien relattivament qasir. Hija storika iva sa issa il-qbil li ntlaħaq fuq affarijiet differenti dejjem kien iktar limitat. Din id-darba naħseb li lħaqna qbil fuq numru ikbar, medda ikbar ta' azzjonijiet. Il-pjan jinkludi 5 oqsma li jeħtieġu azzjoni immedjata bħal sorveljanza tal-frontieri u ħidma mal-pajjiżi tal-oriġini u pajjiżi ta' tranzizzjoni. Wara l-laqgħa tal-ħamis fit-19 u l-20 ta' Diċembru jiltaqa' l-Kunsill tal-Prim Ministri biex japprova formalment dak li qablu fuq il-Ministri tal-Ġustizzja. Aħna ħafna sodisfatti illi il-proposta tagħna li għamilna kwa inqas minn xarejn ilu ġiet studjata, ġiet aċċettata u sa tiġi implementata. Il-proposti konkreti li ħarġu minn dan ir-rapport saru bis-saħħa ta' Malta u xi pajjiżi oħrajn li tellgħu fuq l-aġenda l-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali. Imma fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li Gvern Laburista ma kiseb l-ebda azzjoni konkreta favur Malta dwar l-immigrazzjoni illegali.